Żagħżugħ Ingliż ta' 20 sena residenti n-Naxxar jinsab l-isptar jissila tal-ħajtu wara li kien involut f'ħabta bil-karozza tiegħu tat-tip Volkswagen. L-inċident seħħa l-ħabta tas-7 ta' filgħaxija fit-triq il-Mostaf Ħalija biswit iċ-ċimiterju. Skont il-pulizija iż-żagħżugħ kien involut f'ħabta vettura Hyundai missjuqa minn raġel ta' 39 sena mill-Lussemburgu. Miegħu fil-Hyundai kien hemm ukoll mara ta' 41 sena. Fil-post issejħet ambulanza u membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li ħarġu lis-sewwieq tal-Volkswagen mill-vettura. Wara huwa ttieħed l-isptar Mater Dei għall-attenzjoni medika fejn minn stħarriġ preliminari irriżulta li kien sofra ġrieħi serji u jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Il-Maġistrat Monika Borġ Galja fetħet inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin. Dan kien it-tieni inċident serju li seħdin il-ġimgħa fit-toroq Maltin wara l-każ li seħħ qabel il-Lajts ta' paċi fil-lejlet il-Milied. F'dak l-inċident tilfet ħajjita mara Kolombjana ta' 31 sena li ġiet identifikata bħala Angie Gonzalez.